Thank you Jesus. Amen. نلقاكم. أساس أخوة نلقاكم جوا River of Love. għaddaw kolla li tissegwuna fuq il-Facebook u YouTube. Kalla jrid il-weekend li ġej u weekend speċjali. Għal dawk li intom tixtiequ titamdu fl-ilma, qatt ma tammittu fl-ilma, u tixtiequ titamdu, nħeġġiġkom biex tikkuntattjana mill-aktar fis possibbli għaliex dal-weekend, dan il-weekend ta' Pentekoste, ħajkonna xi nies li ħajtamdu fil-baħar u żmien sabiħ anke għat-temp, it-temp huwa sabiħu biex nitamdu min jixtieq jitammed. U apparti minn hekk ukoll jekk Alla jrid ħalli is-sib fil-għaxija u l-ħadd fil-ħodu ħanitkellmu fuq il-qawwa tal-Ispiritu Santu, il-mamudija tal-Ispiritu Santu u ħanitkellmu fuq il-Pentekost, xi tfisser Pentekoste għalina l-Kristjani u għaliex il-Pentekoste u inti tista' tgħix ħajja ta' qawwa bħala Kristjan. Għalhekk għal dak kollha li din issegwuna timmissjaw dan il-weekend li ġej, it's gonna be powerful u ħadkunu mberkin. U ġibu xi ħadd magħkom li għandu bżonn jintmiss mill-qawwa tal-mulej. Ejn nitolbu flimkien, ħalli nirċievu l-kelma talla. Missi għaddejs ingrazzjawk li inti tkompli tkellimna l-lejla bil-kelma għaddejsa tiegħek. Spiritu Santu huwa over inti. Mexxina fil-verità li teħlisna u nibqgħu ħilsa. Minn dak kollu li l-għadu jitfa' fuqna biex jassarna. Grazzi li inti seħħtilna l-ħajja ta' libertà u ħelsin fl-Ispiritu u hekk nibqgħu bil-grazzja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb ta' Galatin kapitlu 5. Dal-jumej rajt Galatin xi 4 darbiet. Bl-Ingliż, bil-Malti, b'verżjonijiet differenti. Ġas ħassejtni il-mulej qisu jiġbidni għal-ktieb ta' Galatin. Kemm il-darba qrajtu dan il-ktieb huwa ktieb vera sabiħ, inħeġġiġkom morru qrawh għax verament jilliberakom. Ktieb li vera jilliberak, Galatin jilliberak. Imma ħanaqralkom din l-iskrittura minn vers 1 tal-kapitlu 5. Kristu ħalisna biex ngħixu ta' nies ħilsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu wonkom għal-madmat tal-jasar. Kristu ħalisna biex ngħixu ta' nies ħilsa. Żommu sħiħ fil-ħelsin tagħkom u terġgħux tmiddu wonkom għal-madmat tal-jasar. Il-ktieb ta' Galatin huwa ktieb eċċezzjonali, miktub bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu kitbu Pawlu, li jitkellem kontra dak li jissejjaħ legalizmu. Legalizmu reliġjuż. Għandi bosta messaġġi fuq il-YouTube fuq il-grazzja u l-legalizmu, però ħammur daqsxejn tal-ilin mhux biss fuq il-legalizmu tal-liġi, għaliex Pawlu f'dan il-ktieb jaħroġ ħafna veritajiet, rivelazzjonijiet fuq li aħna maħniex taħt il-liġi. Għal dawk li intom qed tgħidu xi tfisser il-liġi, qed jirreferi ġifieri il-liġi ta' Mosè. Maħniex taħt il-liġi ta' Mosè. Il-ktieb jibda minn kapitlu 1 billi jitkellem fuq l-esperjenza ta' Pawlu, kif Pawlu minn wieħed li jippersekwita l-Knisja, jippersekwita l-poplu tal-Alla bħala wieħed reliġjuż jekk jogħġbok. Xi ħaġa li ġietni quddiem għajnejja dal-jumej tlieta hija li ir-reliġjon, meta ngħid reliġjon, mhux qed ngħid għall-Kristjaneżmu Bibliku, ir-reliġjoni ġifieri dak li inti tagħmel, dak li l-bniedem jagħmel biex jipprova jakkwista l-favur ta' Alla. Tifmuħ? Issa jekk inti ma toqgħodx attent, il-Kristjaneżmu jista' jispiċċa reliġjon oħra. Għaliex imma ovvjament jekk inti qatt ma smajta di ma ħanejdilek imma naħseb ħafna minnkom smajtuha. Il-Kristjaneżmu vera mhux reliġjon. Il-Kristjaneżmu huwa relazzjoni ħajja. Qed tifhmu issa fejn hemm relazzjoni ħajja, inti mhux xirka ma' liġi għandek, imma xirka ma' persuna. Għandek relazzjoni mhux ma' regoli, imma għandek relazzjoni ma' persuna. Meta inti għandek relazzjoni. Pawlu
Xaġa interessanti, fil-ktib ta' Filippin 3 u Galatin kapitlu 1 u anka 2, jitkellem kif kien bħala persuna reliġjuża, żeluża, skont ir-reliġjon ġudajka ġifieri ludi, kien żeluż u kien iżomm il-liġi kollha, kien Fariżej tal-Fariżej, ġifieri kien doctor of doctors kien kullum. Imma ir-reliġjon number one ġalitu u mexxitu biex jippersekwita in-nies ta' Kristu, in-nies tal-Alla, in-nies li jgħixu fl-Ispiritu. Xi ħaġa li hija interessanti li ir-reliġjon waħda mill-affarijiet li tagħmillek, apparti li titfaq fil-qiegħ l-infern għax ma tistax issalvak. Meta ngħidu reliġjon, jiġifieri tista' tkun Musulman, Buddist, Induist, Kattolku, Protestant, tista' tkun tiġi River of Love u xorta tkun qed taġixxi b'mentalità ta' reliġjon. Għax ir-reliġjon tfisser prattikament dak li ġie mgħoddi bit-tradizzjonijiet minn ġenerazzjoni għall-oħra u mhijiex ibbażata fuq relazzjoni ma' Kristu, imma hija bbażata fuq l-opri tiegħek, il-performance tiegħek ta' kif inti tattira il-favur ta' Alla. Issa xi ħaġa interessanti. Meta inti tgħix ħajja reliġjuża, naf il-kelma reliġjuża jużawha b'mod miftuħ f'Malta, ma meta aħna ngħixu ħajja reliġjuża, believe it or not, tagħmlek gburi. It makes you prideful. Religion makes you prideful. X'jiġifieri? Għaliex? Għax inti tibda tħossok tajjeb ara kemm qed nagħmel tajjeb jien, ara kemm qed inżomm komandamenti, ara kemm qed inżomm liġijiet. Allura inti issa tibda tkabbar fik sens ta' dak li bl-Ingliż jgħidulu self-righteousness. Jiġifieri inti tajjeb f'għajnejk. U meta inti tajjeb f'għajnejk, ħafna drabi, jekk mhux dejjem, tara l-ħaddieħor għar minnek. Smajta di? Ir-reliġjon, per eżempju, meta jiena mort l-Indja, darbtej, u ntqajt anka ma' mexxejja reliġjużi Indus. U aħna morna nevanġelizzaw hemmhekk, u wieħed minn daw il-mexxejja reliġjużi laqqas riedna immissuh. Li ma rridx li aħna immissuh, għax jekk tmissu, inti tittebbaw daqs kemm huwa pur. Erħilu li kien jinten ilu ma jħux ħasla 10 snin, imma kien pur. Allura ma rridniex immissuh, don't touch me għalinna. Sawa tlu, don't touch this. Okay? Hallelujah. So, għetlu tħabbel xasek, mux ħammesek. Għax ikolli naħsel idejja xar darbit wara. So, imma hija interessanti li reliġjon titmalek il-gburija tiegħek. It feeds your ego. Religion feeds your ego. Ir-reliġjon bara kemm jiena tajjeb jiena, ara kemm nagħti flus, ara kemm immur qudies jew kemm nagħmel servizzi reliġjużi, jew sewwa. Ililek iġibek gburi. Iġibek mimli bik innifsek, għax tibda tara li jekk innifsek fajnik aħjar minn ħaddieħor. U inti u jiena, bl-attitudni tiegħi reliġjuża jekk ma noqgħodx attent, nibda nara l-ħaddieħor inqas minni. Quddiem Alla ħadd mu iktar jew inqas minn ħadd. Ġesu miet għall-ikbar sinjur u għall-iktar fqir. Ġesu miet għal dak li huwa maħmuġ u għal dak li huwa, nitkellem fiżikament, nadif. Għal dak li għandu ħafna edukazzjoni u dak li laqqas jaf jispelli jismu. Ġesu ikkalkolana kollha l-istess. Number one ikkalkolana kollha l-istess ma midinbin u mitlufin. Ma ġifieri forsi per eżempju hawnhekk għandna aħwa li per eżempju kienu prostituzzjoni. Jew kella kienu
fis-seħħer jagħmlu l-mamuli. Ismawni aħwa. It-tnejn aħna konna l-bot biżżejjed biex nintilfu l-istess. Ħadd minna ma kien iktar viċin għas-salvazzjoni minn l-oħra, għax Kristu t-tnejn aħna ħasilna u ħalisna minn l-infern it-tnejn aħna. Id-tnejn aħna. Memx li ma jinfiżix għax qatt ma għamilt il-mamul li ħalisni iktar malajr. No. L-istess mewta li Ġesu met għal dak li kien ir-rejpjan, għal dak li għamel adulteru, għal dak li sera, għal dak li kien jidaj, huwa l-istess li għal dak li qatt ma xejn minn da. U għabli kien jitlob u jżebbex minn filosof veloċija bit-talb reliġjuż. Infatti niftakar, meta jiena konnex l-Amerika, u konta minn żmien ngħix San Francisco. U kien hemm il-Mulej Birku ta' ma vera. Meta inti ma jkollokx relazzjoni ma' Kristu, tibda taħseb li inti tajjeb. Kemm minnkom qabel ma sirtu Kristjani kont taħseb li inti tajjeb? U mbagħad kif sir Kristjan tibda dejt kemm kont imħassar. Mela il-Mulej Birku u ħenna liħ bħalma ħenna lija kelli ħabib Assis Kattolku. Kien Ġeżwita, mhux qed ngħidlek li kulħadd hekk ta', ma dal-partikolari jekk kien. U darba qegħdin nimxu fuq il-kampus ta' University of San Francisco u qed niftaħru kemm aħna tajbin. Kemm aħna tajbin għax qatt ma qtilt, qatt ma sraqt il-bank, sewwa, u kemm jiena tajjeb. U darba qed nitkellmu jiena u flimkien għax konna ħbieb. Qalli, istratant jiena tajjeb, ma nafx nista' nara ħażin fija. Jekk inti xi wieħed minn daw in-nies li inti ma tistax tara xi ħaġa ħażina fik għadek ma tqajtx ma' Kristu. Għax meta tintaqa' ma' Kristu tinnota kemm inti mħassar minn fuq żisfer. Issa, dak taġri lil kulħadd, tiġri lil kulħadd. Imma xi ħaġa interessanti hija li r-reliġjon tneffaħlek l-ego u tagħmlek gburi. Għal biddu meta jiena iskoprejt il-Ġesu u salvali ħajti fl-ewwel ta' Ġunju tal-1995, 4 ilu, 30 sena ilu, kont naħseb li jekk jiena nibda ngħix bil-grazzja u issa bil-fidi, kont naħseb li ħanoħda for granted. Anzi, bil-kontra ġara, għax iktar ma notajt li jiena ma kontx denju tas-salvazzjoni u li vera ġejt salvat bil-grazzja tiegħu biss, bdejt insir ħafna ewer kemm jiena vera mhux ma stajtx nagħmel xejn biex insalva lil nifsi. Li biss permezz tal-mertu ta' Kristu biss salvat. Allora ma nistax niftaħar. Ma tistax tiftaħar ma inti tinnota li inti ma għamilt xejn u ma stajt tagħmel xejn biex issalva. Allora tiġi iktar inse għalmenu jekk għandu jkun bħalma ġara lil Pawlu li mamma mija kemm kont ħażin, kif kont naħseb li tajjeb. U issa ġesu daqqa waħda id-dal tal-kelma tiegħu u sirt ewer kemm jiena kont imħassar. U għalhekk meta inti tinnota li inti midneb mingħajr Kristu u għandek bżonn Salvatur, l-ewwel ma tibda taħdem fik hija li inti ssir inse u tumilja ruħek. Ma once li tumilja ruħek tibda taħdem fik il-grazzja tal-Alla. Għax il-grazzja Alla jagħtiha lil-umli. Lill-umli. Għalhekk kif qedtilkom qabel ma bdejna il-messaġġ, għalhekk jekk inti tiżbalja, join the club. Il-bieraħ xaħat għalli ħanejlek pastor, għalli ħanejlek żbal ta' barwena, għatlu għajli, għallu ħanħara kux ħad sorprendini. Ma sorprendinix, na? Għaxxej. Għalija tista' tgħid li naf jiena kelli one night stand ma' Reġina Elizabetta, ma kon m'intix ħad sorprendini. Tifhem? Għaliex imma li jiġrilna l-Kristjani jekk ma toqgħodx attent li jaħassra nitilfu naqgħu minn din il-grazzja li rċevejnija meta umiljajna ruħna. Inti l-grazzja rċevejta x'umiljajt ruħek. Meta inti tibda taħseb issa li inti tajjeb terġa', qed ħanejlek xejn Pawlu.
jgħid issa daqs li kieku jisnejd ngħidu l-ġisum għandi bżonnu. Għax issa tajjeb jien. X'tajjeb int? Għal-ħruq imma. Għal xi barbecue. Għalhekk jekk jiena u inti meta mhux qed ngħidilkom bil-forsi tiżbalja għax il-mulej qawwa fuq id-dnub. Imma jekk tiżbalja, sewwa, umilja ruħek, kun umli. Għaraf li żbaljajt. Ħalli l-grazzja talla tikber fik għax fej kotor id-dnub hemm doktor iktar il-grazzja. Mhux qed ngħidlek idneb kemm tiflaħ ħalli jkollok iktar grazzja, da ġifieri. Ġifieri fejn hemm il-dnub u l-bniedem ġinse u jibda jħabbat fuq sidru mhux bil-fors letteralment ma tgħid mamma mija kemm kont ħmieġ, mamma mija kemm żbaljajt, mamma mija x'kemm għamilt frajjeġ. Hemmhekk alla tgħid illallu. Ħanimlik bil-grazzja tiegħi. Għax issa qed tkun onest miegħek innifsek. Qed tkun sinċir, qed tkun umli. Ħanilkom aħwa, bosta Kristjani iġorru ħafna toqol għaliex jinsew li kull ma Alla jrid taċċed jistenna minn għandek il-mulej. Son, Lord, I messed up. Żbaljaj. Semmejtilkom il-gossip. Mhux ħajdilkom all dejkom minn għamiltu l-gossip. Kollha kemm aħna għamilna l-gossip. Ma once li tallimt. Once li l-mulej ġabek inse. Iqaf, sa? U għid l-mulej jiena nindem għax il-gossip jgħid. Asqast, ballajt fil-vojt. Zbaljajt, kif għagġiċċejt maħija, zbaljajt, kif għagġiċċejt moħti, zbaljajt. Numilja ruħi, aħfilli. U ħafna minn nies, ħafna Kristjani, u di ta' spisti tlaħlef l-ispirtu, għandhom is-sindrom ta' Sawlu. Ġieli smajtuh bis-Saul syndrome. Ma smajtuħ, għax għatmettilkom bieħillum ħanidilkom l-ewwel darba, imminni xi sentejt li naħseb fuqha believe it or not, illum meta nsemmija. Saul syndrome, Saul, infatti hemm żewġ Sawli fil-Bibja, hemm Saul ir-re fit-Testament il-Qadim. U hemm Sawlu dak li sar Pawlu. Infatti tnejlu ma kellhom l-istess problema believe it or not. Sawlu li sar Pawlu nidem. Għax Kristu iddaddal fuqu u qallu ħantik tikol daqxej trab minn l-art. Sewwa, il-tradizzjoni tgħid li waqqgħu minn fuq żiemen, ma kien hemm l-ebda żiemen. Il-bibi tgħidlek kienu mixjin fi triqathom lej ma ħajmor jippreservaw Kristjani. Però Sawlu li ieħor, isimgħuni moħħkom hemm. Spiritu Santu tkellem. Sawlu li ieħor li qiegħed f'Samwel kapitlu 14 u 15. Sawlu li ieħor meta żbalja Ismawni di, moħkom hemm. Għaxġi tottalija u tottal kull wieħed minnkom. Kulħadd, ġifieri, jekk inti tkun umli, il-kelma dejjem tottalik. Jekk inti tkun umli, kull ma tisma' minn hawn dejjem ħad tottalik. Bħalma dejjem tottalija. Sawlu l-ieħor li spiċċa hemm ċans serju l-intilef wara li kien midluk minn Alla. Wara li kien midluk minn Alla u mażul minn Kristu, mażul minn Alla. Mhux għażbalja intilef, għax Ġesu jaf li kulħadd jiżbalja. Maqra studja l-ħajjiet tal-patriarki tat-Testament tal-Qadim. Ejli li wieħed minnhom ma żbaljax. Kollha żbalja. Imma Sawlu minn flok nidem ma' profeta Natan għallu ejja mqardin id-darba miegħi quddiem il-poplu talla ħalli nider tajjeb qudiemhom. Bħal speċi biex jiena ma nidirx ikraħ li żbaljajt. Kull ma kellu jagħmel da bħal ma nagħmlu kuljum aħna jien u int. Mulej żbaljajt. Il-grazzja iġġibek inse kemm jiena u inti bla ġir tagħna, bla mil tagħna ma nistgħu qatt naġbu lil Alla. Qatt. Kellu bil-forsi kun Kristu għalina u għalik. Kollha kemm aħna. Ismgħu fi ktieb ta' Galatin 2.
jekk jiena ewa llum kompetizzjoni ċempilt il-xaħat u għalli brother, għalli pastor, għalli ħajkolli nitolbok maħfra. Għatlu għalli xina. Għalli bżomma, għalli għax għamil xaħġa bħal speċi fajneħ forsi minn għalli weġġalili, ma weġġanix taġvini, imma rriti apologizza. Għatlu, no problem, brother, mi problema xie. Number one nisimawni, jina persona pubblika li nista' ngħidilkom impossibbli ma jitkellmux fuqi. Anke jekk ma tkunx pubblika, ħajkollok min jgħid fuq għażi bara persuna pubblika tidher fuq television kuljum. Ma jimportax, it's okay, no worries. Dik huwa parti mill-pakkett li tkun popolari. Sewwa? Imma jiena u inti ġejna moddija Vanġelu u suppost nafu għadi li verament, number one, ma kienx bil-mertu tagħna li rċevejnieh. Ma kienx jistħoq ilna. Ma stajniex nakkwestawh bemilna. Allura meta inti tinrealizza kemm kien grazzjuż Alla miegħek, wara li tinżel għall-kubtejk, titlob grazzja u gratitudni bla ma tispiċċaqat. Dak li Alla jkun għamel miegħek. Suppost issiba f'qalbek li testendi grazzja ma' ħadd tiegħu. Fil-ktieb ta' Ġakbu tgħid Alla jippreferi l-ħnina fuq il-ġudizzju. Għax il-ħnina tirrenja fuq il-ġudizzju. Għaliex jiena u inti taf x'għandna bżonn? Ħnina. Grazzja. U Kristu joffrilek for breakfast every new day. His mercies are new every morning. Il-ħnini tiegħu ma ġodda kull filgħodu. U jekk inti vera doqt il-grazzja t'Alla, dak jistenna minni u minn għandek il-mulej. Ma nistax ngħid jiena nemmen fil-grazzja u fil-Vanġelu tal-grazzja u nestendi kundanna. Irid nestendi grazzja. Għax li ġiet mogħtija l-grazzja, Alla jgħidlek mur minn dak li tajtek, għati. B'abbundanza rċevejt, b'abbundanza għati. Pawlu fi ktieb ta' Galatin jgħid li xi wħud provaw ibidlu l-dan il-Vanġelu tal-Grazzja. Kapitlu 2, jekk intom taraw vers 4. Mbagħad ħanaqralkom minn vers 17. Infatti, jitkellem ukoll kif kellu xi jgħid Pawlu l-Apostlu ma' Kefa, ma' Pietru. Ma' Pietru. Għaliex Pietru, sfortunatament, bħalma ġrina xi kultant il-Kristjani, beda bil-grazzja. Mbagħad daqqa waħda beda jaqleb il-Vanġelu biex bħalma għamel Sawlu jintoġob ma' Lut. Rajtu Galatin. Biex jipprova jintoġob ma' Lut bħal speċi. Mbagħad meta ġew il-ġentili, dawk li saru Kristjani ma kienu minn background ġentil, pagan, ma bedix jagħmilha magħhom u Pawlu l-Apostlu ċanfar Apostlu. Pubblikament. Mux naġa ċampar Apostlu, Apostlu ċampar Apostlu ieħor. Tafmu? Għallu inti ġindi tagħmel. Għalfejn tagħmel il-kompromessi, għallu inti u jiena inna umorna nipprovaw niġu ġustifikati quddiem Alla bil-liġi. U qatt ma ġejna ġustifikati. Allura dan it-toqol li aħna dabbi ġarrejna u qatt ma kwestajna xejn fuq quddiem Alla bih il-liġi. Għaliex qed tippruvaw titfgħu fuq dawn. Allu issa tiġġib il-grazzja t'Alla fi xejn.
Vers 17. Jekk aħna l-infittxu l-ġustifikazzjoni permezz ta' Kristu, aħna stess midin bin ukoll, allura Kristu għaddejt għad-dnub. Din, taf kemm fiha x'tifhem din l-iskrittura? Din hija seminar weħda l-iskrittura. Għaliex hawnhekk qed jgħid Pawlu li meta inti sir Kristjan, issa Kristu m'għadux jirrepreżentak bħala wieħed midneb, issa sirt wieħed iġġustifikat. You are now the righteousness of God. Inti l-ġustifikat u l-ġustifikazzjoni tal-Alla fi Kristu. Allura, meta beda jarġa jipprova jdaħħal il-liġi, għalina li aħna ġejnin minn background ma għal-qudiem il-lut pagani. Ma ħafna minna konna kattolċi, forsi ġenna kena ċertu għarfien fuq Kristu, imma xorta konna reliġjużi u kena ir-reliġjon tas-sistema tagħna. Kena reliġjon minna relazzjoni. ħafna minna, s-sekka għu eccezzjoniet, praise God. Sawa, imma, kena r-reliġjon tagħna. Jiena niftakarni fir-reliġjon tar-raħal tiegħi, konna niġġieldu tal-unzjata kontra tad-dottrina. Sawa, jon kella tal-unzjata kontra ta' Kristu Re. Sawa, dak x'tagħmel ir-reliġjon. Tifhem, għax konna boloħ. Ir-reliġjon dejjem iġġibek f'kompetizzjoni. Iġġibek li inti ara aħna aħjar minnkom, jien aħjar minnek. Meta mbagħad tirrealizza li inti salvat bil-grazzja u bl-ebda mertu tiegħek, inti minn aħjar minn ħadd, imma daqs kulħadd li salva fi Kristu bħalek. U laqas ħadd ma aħjar minnek. Inti ma tirreplejsjax lili u jiena ma nirreplejsjax lilek. Aħna kollha prezzjużi għal sidna Ġesu. U Ġesu ma jrid jitlef lil ħadd. Amen? Isma'wa. Jekk aħna li nfittxu l-ġustifikazzjoni permezz ta' Kristu, aħna stess midin bin ukoll, allura Kristu għaddejt għad-dnub issa ma jkun qatt. Għax jekk jien nerġa' nibni dak li nkun ħattejt għal-liġi, inkun qed nagħti prova li jiena ħati. Għaliex għax il-liġi dejjem tagħmlek ħati. Jiena naf aħwa, ħanidulhom aħwa b'imħabba, ovvjament Alla biss jaf kux imħabba huma aħwa jew lemma, li reġgħu lura għal-liġi. Iżommu il-ġranet, iżommu x'jieklu u ma jiklux u x'jilbsu li ma. Xejn minn dak fl-iskrittura ma jsalvak laqqas full stop extra, koma extra, dash extra, zero. Dak ma jagħmlekx qattra extra aħjar quddiem Alla. Aqqas qattra. Għal xi wħud aħwa li daru marru lura għal-liġi, dal-kliem li qed jgħid Pawlu. Qed jgħidu illu aħna inna omorna, kbirna hekk, qatt ma konna ġustifikati f'xejn. Immissa l-ġustifikazzjoni hija biss fi Kristu. Għax jekk jiena nerġa' nibni dak li nkun ħattejt, inkun qed nagħti prova li jiena ħati. Imma jien permezz tal-liġi mit tal-liġi biex ngħix għal Alla. Is-sallabt ma' Kristu. Ngħix imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla. Kulħadd jgħix ngħix bil-fidi. L-unika mod li u inti nistgħu llum noġbu l-Alla hija li ngħix bil-fidi. Mhux bil-opri, jew kellha kemm jiena tajjeb, jew kemm jiena nagħti flus, jew kemm jiena mmur nitlob, ismani, nitlob, nagħti l-offerti tiegħi, nixxierek, dawk huma mhux liġijiet, dawk huma prinċipji u doveri għal dak li tant il-Mulej jagħmel għalija. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem hija tngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija
Minix nġib fi xejn il-grazzja ta' Alla. Għax kieku l-ġustifikazzjoni kella tiġi mill-liġi, ġifieri kieku jiena salvat permezz tal-liġi, Kristu kien ikun miet għal xejn. Għal xejn. Ħanejlek hemm diska li intom kollha tafu għażgu. Amazing Grace. Jiena dal-messaġġ tal-grazzja dal-moħħ ma jifhimix. Għax aħna nagħmlu affarijiet to feel qualified. Għalkemm tajjeb li nagħmlu opri tajba, imma subconsciously aħna nagħmlu opri tajba biex nħossuna kwalifikati. Meta bil-kontra l-Kristjaneżmu, Kristu kwalifikak qabel ma għamilt opra waħda. Biex inti issa tgħix ħajja fl-ispirtu bil-fidi l-unika mod li tista' toġob l-Alla. L-unika mod li tista' toġob l-Alla. Galatin 3. Mela daw li rċievu araħħa ismaħħa di, għax di tottalina l-kol. Meta jiena u inti nerġgħu lura għal mentalità tar-reliġjon, ħatitlef il-ferħ tiegħek fi Kristu. Ħatitlef il-libertà tiegħek li ta' Kristu. Ktib tal-Lut kapitlu 4 waħda mill-iskritturi li vera nħobb ħafna minn 1 sa 4 tgħidlek dawk kollha li hemm l-Vanġelu daħlu fil-mistrieħ. Ħasasik mistoqsija Kristjan. Għandek mistrieħ? Are you at rest? Bl-Ingliż nippreferija. Are you resting or are you wrestling? Because Christ enters you to rest. Kristu idaħlek fil-mistrieħ. Meta jiena u inti niġġieldu jkollna argumenti dak kollu jindika li jiena m'iniex qed ngħix fil-mistrieħ. Qed ngħix għal darb'oħra fil-ġisem. Il-ġisem jiekol il-liġi. L-ikel tal-ġisem huwa l-liġi. Għamelek, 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 għamelek. Mux tab xej il-mulek kien jaf x'inhi jagħmel meta qalilna kunu mwilda mill-ġdid, mhux għamlu mwilda mill-ġdid. Be born again, not do born again. Be, not do. Darba tilkom frażi, xut minnkom għall-ewwel ċassajtu, għettilkom, jiena u inti, we don't follow Christ. We live in him. Għattifmu għad-differenza? When I choose to follow Christ, tifmu nisawa xat nejdilkom. Jina u inti ħajkonna tendenza li I follow Christ by what I do. Li jina nsegwi l-Kristu b'dak li namel jien. U dak li namel jien jiskwalifikani biex nkun fi Kristu. Ma meta jina nsib il-mistriħ tiegħi fi Kristu, I'm no longer trying to do anything. I have ceased from works. Waqaft mill-opri. Issa mistriħ fi Kristu. U issa huwa Kristu li jgħix ġa fija permezz tal-fidi. Mhux iktar nagħmelek għaxer nagħmelek. Issa, għal dawk ġieli saqsewni matul is-snin, allura issa aħna ma nagħmlu xejn hekk, just relax. Relax dejjem, immissa tagħmel xi ħaġa. Ftakar, number 1, Ġwanni 15 jgħidlek li aħna parti mid-dilja. Aħna frijaj minn dik id-dilja. Kristu hija d-dilja u aħna frijaj. Ukoll f'Mattew kapitlu 7 jekk ma nsar żball, imma tgħidlek li aħna l-kol kemm aħna siġar. Aħna bħal siġra. U kull siġra tagħmel frott. Sewwa, il-Bibja tgħidlek ġesu inti tara fis-siġra mill-frott. Sewwa. Fil-ktieb ta' Galatin jgħidlek kif tgħix il-ħajja fl-ispirtu. U jitkellem fuqhom f'Galatin kapitlu 5. Biex jiena u inti ngħixu vera mistrieħa. Waħda mill-iktar affarijiet li nara
komuni fost il-Kristjani u li ġib ħafna mart hija l-ansjetà. Meta inti tgħix mistrieħ, ma tistax tgħix bl-ansjetà. Il-bniedem isir ansjuż ta' għaliex għandek xi ħaġa quddiemek u nifhimkom, fin-natural nifhem, fis-sens it-tentazzjoni li nkun ansjuż ukoll anke lili, ġieli tiġi vuj, tiġi f'ħajti. Għandek sitwazzjoni quddiemek u hija tant kbira, tant qed tidher kbira li inti ma tafx kif ħadd iħħendilja u tħossha ħafna kbar minnek biex inti tellibha u tibda tħossok ansjuż. Jista' jkun kont tad-dawl jew tal-ilma jew xi telefonata. Telefon. Jista' jkun problema ta' mart. Jista' jkun problema f'relazzjonijiet. U tibda tħossok dil-problema qatt ma ħanirbaħha, dil-problema ħadd kissilli ħajti, għal din hija kbira wisq. Il-fatt li jiena tinħares lejha hekk, qed inħares lejha minn għajn naturali. Meta jiena ngħix fi Kristu, nara kollox minn għajnejn Kristu. U meta nara l-affarijiet minn Kristu, Alla ma ħajħares lej xejn u jgħid kbira wisq. Jekk jiena ngħidlek temmen li Alla ħajrrestawra lek ġismek u li inti toħroġ infejja komplu l-pottom ma qalu li m'hemmx fejqan. Temmen li Alla ħajrrestawra r-relazzjonijiet tiegħek. Ma nsatu lej daqshekk issa maret il-baħar. Meta titkellem hekk, qed titkellem b'moħħ ta' liġi, b'moħħ karnali, b'moħħ bħal mettilhom il-biraħ fil-kors skont l-ewwel Adam li għalih kollox huwa impossibbli. Għal bnien fi Kristu xejn huwa impossibbli. Qed tifhmuha? Kapitlu 3. Pawlu qed jgħid lill-Galatin min saħħarkom bikliemu intom li Ġesu Kristu tpinġam salab qudiem għajnejkom dan biss irid inkun naf minn għandkom. L-Ispirtu ċevejtuh mill-lobby tal-liġi u bismiħ tal-fidi daqshekk intom boloħ. Bdejtu bl-Ispirtu u issa tkomplu bil-ġisem. Xiġri? Jekk jiena mill-Ispirtu immur għall-ġisem, xiġri? Nerġa' immur lura għall-madmat tal-ilsier. Ejdili, dimmu lejdi, jerġa' ejdili. Jekk jiena li bdejt fl-Ispirtu, nerġa' mmur lura għall-ġisem, nerġa' naqbad it-triq ta' proġinerija. Il-sir, għax il-ġisem jagħmlek il-sir. Għall-Ispirtu ma tagħmel xejn, għall-ġisem tagħmel kemm tagħmel qatt ma biżżejjed. Fil-ġisem tagħmel kemm tagħmel qatt ma biżżejjed. Fl-Ispirtu ma tagħmel xejn għax Kristu jkun diġà għamel kollox għalik. Għalhekk inti timxi fil-mistrieħ tiegħu. Qed tifhmu? Issa, vers 11. Ħadd permezz tal-liġi ma huwa ġustifikat quddiem Alla. Din ċara. La darba l-ġust jgħix bil-fidi, mhux bil-feeling. Naf li kollha kemm tkellimna ħafna fuq il-fidi dal-aħħar u tkellimna anke messaġġ fuq il-fidi u l-feelings. Għedtilkom li ma fiha xejn ħażin li jkollok il-feelings, il-ħażin hija meta naġixxi fuq il-feelings. Il-feelings jistgħu jkunu ta' għajnuna għalik jekk titutilizzhom hekk tista' titutilizzhom biex jekk jiena għandi nagħmlu mod pereżempju feeling ta' biża'. Mela dik hija naf li jiena ma nistax nimxi fil-biża'. Mela issa din il-feeling tal-biża' qed tgħidli u tallimni x'għandi nagħmel bil-kontra li naġixxi bil-fidi mhux bil-biża'. Jekk jiena jkolli fidi ta' rabja, mela jiena bil-kontra x'irid nagħmel nimxi bil-maħabba jew nkella bil-paċenzja jew nkella bil-kalma, bil-kontra. Sewwa minn dak il-att tista' l-feeling jgħinni iġib ninse x'għandi nagħmel bil-kontra biex nimxi fl-ispirtu. Imma ma naġixxix fuq il-ġisem, ma naġixxi fuq il-feeling, għax meta naġixxi fil-ġisem nidneb u d-dnub joqtlok. Sin u l-kilju. U tibda terġa' tmut. U nista' ngħidlek li meta jiena u probabbli anke intom ħassejtni niexef. M'għandix aptit, xi ħaġa, m'għandix aptit naqra l-kelma, m'għandix aptit nitlob.
m'għandix ġabti niġi l-fellowship. Ma bil-forsi niġi l-fellowship, x'in il-pasti. Miskin dar-raġel. Sewwa. L-aptit, jew ma jkollokx aptit jiġi lil kulħadd. Fuq xi ħadd taġixxi? Biex inti tibqa' ħieles. Taġixxi fl-ispirtu. Jekk inti taġixxi fil-ġisem, fuq il-feelings, ħadd ġata għal ġisem u l-ġisem joqtlok. X'imbagħad tibda tħossok ħażin, ikkundannat il-bot minn Alla, Alla ma jkunx telqek, imma tibda jkollok daw is-sensazzjonijiet kollha. U tibda tmut, tibda tħossok ikkundannat. U l-ħadd permezz tal-liġi ma hu jkun ġustifikat quddiem Alla jidher ċara darba l-ġust jgħix bil-fidi. Vers 12 issa l-liġi mhijiex ġejja mill-fidi. Dawk klesi saħħa li jippruvaw iżommu xi tip ta' liġi li Pawlu bl-aktar mod ċar jgħid hawnhekk spiċċat totali, anke fi ktieb tal-Lut. Aħna llum ngħixu l-ħajja tal-fidi. Min jagħmel daw l-affarijiet, min jagħmel daw ħwejjeġ irid jgħix bihom. Ma Kristus fdina mis-saħħta tal-liġi billi saru nnifsu saħħta għalina għax hemm miktub misħud min ikun imdendel mal-ewda biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abraham tilħaq il-ġuns kollha. U permezz tal-fidi aħna nilqgħu il-weda tal-Ispirtu. Mela jiena u inti llum maħniex imsejħin biex ngħixu liġi, imma biex ngħixu fl-Ispirtu. U fejn hemm l-Ispirtu talla hemm il-ħelsien. Jiena u inti msejħin biex ngħixu ħilsa, Galatin kapitlu 5 vers 1. Imma x'tanna għandna l-ġisem jiġbed. Sewwa jekk hux tikol ikel mhux ħelti għalik. Qas fiżiku. Ġibdiet sesswali ħżiena li m'għandekx taġixxi fuqu. Rabja karnali. Deċiżjonijiet skont il-ġisem. Daw l-affarijiet qed tkun qed idebeduk minn Alla u għeduk mill-ħajja tranquilla tal-paċi serena li inti msejjaħ għalija biex tgħix fl-Ispirtu. Morru ktib tissa, għadna f'Galatin, illum Galatin biss ħanibgħu. Galatin huwa vera ktib sabiħ. Jekk il-mulejtina ċan xi darba ngħadduh kelma, kapitlu vers. Ismaħħa. Galatin kapitlu 3 vers 25. Issa l-fidi ġiet, ismawa, ma neħtieġux iktar il-liġi. Ma nibżon iktar il-liġi. Għad jitkellem fuq il-liġi. Once li Kristu ġiet il-fidi. Il-fatt li issa nimxu bil-fidi, nimxu fl-Ispirtu, issa dik li kienet il-liġi qabel kienet dak li jgħidulu l-allim, dak li tmexxik. Issa ma nibżonnax issa dak li il-liġi għal-intinna fuq. Għax il-liġi Bibja tgħidlek fil-ktib tal-Lut kapitlu 8 u kapitlu 10 tissejjaħ id-dell. Aħna maħniex iktar fid-dell, aħna issa fid-dawl. Għalhekk meta jiena u inti nimxi fl-Ispirtu. Ħammur Galatin 6. Galatin 5. Ħalli nitolbu wara di. Galatin 5 minn vers 4. Intom li tfittxu l-ġustifikazzjoni fil-liġi, intom maqtuha minn Kristu. Issa, aħna forsi bħala background illi aħna mhux il-liġi, il-background tagħna, jiġifieri mhux il-liġi ta' Mosè, ma forsi liġi oħra. Reliġjon. Jew il-mentalità self-righteousness. Aħna li nfittxu li niġi ġustifikati permezz tal-liġi, aħna maqtuha minn Kristu. Intom twarrabtu mill-grazzja. Għal dawk li marru lura għal-liġi ta' Mosè, li propjament il-Bibja tgħidlek il-liġi ta' Mosè, mhux il-liġi ta' Kristjani, kienet ta' Mosè li tal il-Lut biss. Immerħila, dak hemm turru messaġġi fuq il-YouTube fuqhom. Imma aħna tama tal-ġustifikazzjoni nistennewha bl-Ispirtu. Trid tgħix ħieles, trid tgħix liberu, trid tgħix fil-paċi. Kuljum itlob il-mulej. Ejni mulej ngħix fl-Ispirtu.
ma nagħmilx deċiżjonijiet fil-ġisem. Ma nagħtix widen, ma naġixxix fuq il-ġibdiet tal-ġisem. Ġibdiet tal-ġisem mhux bis-sess ta' rabja hija ġibdiet tal-ġisem. Jitlalek, taqbiżlek, paroli fil-vojt, gossip li semmejna l-ewwel, dak kollu ġibdiet tal-ġisem. Sewwa? Imma aħna t-tama tal-ġustifikazzjoni nistennewha bl-Ispirtu permezz tal-fidi. Għaliex fi Kristu Ġesu biċ-ċirkonċeżjoni jew mingħajrha xejn ma jkun jiswa ħlief il-fidi li taħdem bl-imħabba. L-imħabba. U jekk hemm poplu li għandu jkun imħabba minn l-imħabba jisimhom River of Love. Wouldn't that be wonderful? Mhux vera? Isma, meta jiena ngħidlek inħobbok ma jfissirx naqbel kollox fijak, ma nħobbok xorta. Inħobbok ma jfissirx naqbel kollox miegħek, imma xorta nħobbok. Inħobbok ma jfissirx li inti hemmhekk ma żbaljajt, imma xorta nħobbok. Għax inti l-imħabba tagħna suppost bħal ta' Kristu, bla kondizzjoni. Issa jekk jiena narak qed tiżbalja ħanejdlek. Jekk li żball tiegħek ħajaffettwa l-Knisja ħanejdlek iktar malajr, u jekk inti ma tinbidilx bye. Tifhom, imma kulħadd iżbal, sewwa. U ħafna drabi il-maġġoranza assoluta tal-każijiet once ġad jiġi korreġut, they start applying correction. Thank God, work tajjeb. Thank God. Għax aħna konna għandna bżonn l-attenzjoni, halleluja. Imma jekk jiena u inti nimxu fl-ispirtu, ma daw l-affarijiet ma jaħkmukx il-ġisem, il-ġibda ġisem ma jaħkmukx. Il-liġi ma tukkondannakx. Amen? Issa morru fi ktib ta' Galatin 5, vers 14, u ħan ispiċċaw minn hawnhekk. Il-liġi kollha tinġabar f'liġi waħda. Ħobbu lil-lajrkom, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Ħanejlek, tidnejlek xi ħaġa? Naħseb di tgħinek għax l-imħabba ta' Kristu tanti hija kbira li jiena u inti ħan nitkellem għalija, jien għadni ma qbattix totali, inti qbatta totali l-imħabba ta' Kristu. Nemmina imma m'għandix il-revelazzjoni kollha kompleta, għadni dejjem nikber fija. Imma l-imħabba li għan nifsi naf. Nuhu pjaċir naħsel li l-nifsi, nuhu pjaċir nitma li l-nifsi, nuhu pjaċir ndandan li l-nifsi, nuhu pjaċir nider tajjeb, ninxtam tajjeb, nħobbni. Issa l-imħabba ta' Kristu hija ħafna kbar minn hekk. Imma anke hawnhekk fejn jgħidlek ħobb il-lajrek bħalek nifsek. Aħna kollha nafu nħobbu li nafu mhux. Apparti li nrid inħobbok bħal Kristu. Jekk intom tgidmu u tiklu lil xulxin uqogħdu attenti li ma tikkunsmawx il-xulxin, River of Love. Għaddu għana għara d-dar dil-iskrittura. Issa raw ġej, il-frott tal-ispirtu, xi tfisser il-frott? Il-frott mhux il-banana u t-tuffiħa u d-dellija ta'. Il-frott ġifieri, jekk vera l-ispirtu tal-li jagħmar fik u inti tgħix fl-ispirtu, dan ir-riżultat ta' x'ħaj joħroġ minn ġo fik, isimgħuha. Wow! Mulej bħala raj li inti fdajt fuq din il-familja merħla, għallimna nejxu fl-ispirtu u nimmanifestaw dan il-frott li jisir jider fina meta ninġabru fl-imkien, meta nkunu fi djarna, meta nintaqgħu ma' aħwa barra fi triq, meta nintaqgħu ġo xi tiċ, meta nintaqgħu ġo xi festa, meta nintaqgħu ġo xi maqf xi parti li dan il-frott jimmanifesta f'ħajtna. Il-passjonat tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn id-dejn huma kontra xi biex ma jħallkomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa żina, faħx, nuqqas ta' rażan, mela meta inti tgħix dawn l-affarijiet inti żgur jew m'intix tħalli l-Ispirtu Santu jaħdem fik, jew nkella inti qed terġa' taqa' l-ġisem u ħadd tispiċċa tidneb u tiżvija. Nuqqas ta' rażan, nuqqas ta' kontroll.
Idolatrija. Idolatrija mhux għax inti tadura statwa ta' ħafna mill-Kristjani ma jagħmlux dawn l-affarijiet. Imma ippoġġi l-opinjoni tiegħek bħala idolu. Ħanejlek, ħafna Kristjani waqfu ikantaw il-qaddisin imma dom ikantaw id-diska ta' Frank Sinatra, da? I did it my way. Mbagħad sajt il-dalla biskuża, God told me. Taf xi sejjaħ dik? Idolatrija. Poġġejt l-opinjoni tiegħek qabel xejn ċar l-Iskrittura. Seħħer mibeda jekk kelli nsaqsi l-Kristjani jgħidulhom għandek medju għedu f'qalbek int le ħanfakrek f'dik, ħanfakrek f'dak, ħanfakrek f'dik l-okkażjoni. Issemmi jilix, alright, ma diġà nafu. Kemm jiċċallenġjak l-Ispirtu tal-Alla ġvera. Ejra, kor, l-ambizzjoni, firda, partit, invidja, sokord, baħrit u weġ bħal dawn, wissikom, Kristjani. Bħal ma wissejkom qabel, min jagħmel ġifieri qed jgħix daw l-affarijiet qed jgħixu, mhux għax inti tiżbalja l-ewwel, min jagħmilhom. Dan il-ħwejjeġ, min jagħmilhom dawn l-affarijiet, ma jridx is-salta tal-Alla. Imma raw il-frott. Meta xi ħadd qed jimxi fl-ispirtu, ara xi jrid jimmanifesta qudiemu. Tgħidli inti dejjem tagħmel irid ngħix konxju li tngħid dawn. Jiena ismawni, number one, jiena qatt mettilkom imitaw lili. Qatt mettilkom imxu warajja. Issa, bil-grazza tal-Alla nipprova ngħix sew. Sewwa bħalma qal Pawlu l-ewwel Korinti 11 vers wieħed imitaw lili fejn jiena nimita l-Kristu. Imma jiena jien m'iniex Kristu. Intom qed timxu wara Kristu. Jiena qed nimxi wara Kristu. Sewwa. Imma, mela, il-frott tal-Ispirtu huwa l-imħabba. Ħan irfes naqra kallijiet il-lejla. Il-lejla ħadmorru ħanaddikom sant il-pediatrician. Pediatrician jgħidulu tas. Il-podoloġ, sorry, podoloġ tal-babies. Podologist jgħidulu tas saqaj. Mela ħanamilkom servizz tal-podologist. Dejjem ħallatom dog. Il-frott tal-Ispirtu huwa l-imħabba. Jekk niqafaw għandi sada ngħid. Kull deċiżjoni li jiena u inti nagħmlu dejjem immotivata bl-imħabba. Kull deċiżjoni li nagħmel kull jum dejjem immotivata bl-imħabba. Jiena nista' ngħidilkom, le. Imma għal dirid nasalna? Għal dirid naslu? Li kull deċiżjoni nagħmel hija motivata bil-imħabba tal-Alla da? M'għandi skuża, l-Ispirtu tal-Alla jagħmel fija. Fuq rigward ta' abilità teżisti, fuq rigward ta' ir-reach. The question is not the ability, the question is willingness. I can. L-imħabba. Lena, islim. Kull ħaġa li nagħmel fija slim, iġġib islim, il-frott tagħha huwa slim, il-paċi. Is-sabar, paċenzja. Dinja waħda minn dak li iktar tirfes kallijiet. Paċenzja. Paċenzja. Jina inti inna manifestaw il-paċenzja. Ħnina kollox fid-deċiżjoni kollha tiegħi. Dejjem qed nuri l-ħnina jiena. Din hija l-ħajja tal-Ispirtu aħwa. Bniedem li jgħix fl-Ispirtu dejjem iħenn. Dejjem iħobb. Mhux qed ngħidlek li inti ssir isek balalu u jagħmlu li jridu bik. Le. Hemm differenza bejn għaddej u tapit. Imma ma jfissirx għax ħadd żbalja miegħek inti ħassir tapit. Żbalja miegħek għax għadu fil-ġisem u żbalja u hemm indiema u hemm maħfra u hemm rikonċiljazzjoni. Sewwa? L-imħabba lena, islim, is-sabar lena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-razan, self-control. Kontra dawn m'hemmx liġi, ismawni, ħaniqafaw.
kontra daw m'hemmx liġi. Xi tfisser kontra daw m'hemmx liġi? Number one, il-liġi kienet matija għan-nies li jgħixu skont il-ġisem biss. Għanna ġanejda di, il-liġi għandek 614 liġi fit-Testament tal-Qadim. Kien ġet motija x'jieklu, x'jilbsu fejn jmorru, kif jitkellmu, meta jintaqgħu fejn dawk il-liġijiet. Ġiet motija lin-nies li ma setax ikellimhom bil-kelma spiritwali l-mulej, kellhom itihom liġi xi segwu. Jiena u inti ma nix bżonn iktar liġi għax issa tagħna l-ispirtu. L-ispirtu tal-Alla jammar fik. Issa. Mela number one, jiena u inti maħniex taħt il-liġi għax aħna mhux nies ngħixu skont il-ġisem, imma nies ngħixu skont l-ispirtu. It-tieni ħaġa kontra daw m'hemmx liġi. Taf x'qed tfisser dik kontra daw m'hemmx liġi? Daw il-frott li semmejna jew il-manifestazzjoni, ħanejdula manifestazzjoni li l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fik u qed ħallih qed jaħdem minn ġo fik. Ifisser da. Meta tiġi biex tgħix għall-ħajja tal-Ispirtu m'hemmx limiti. M'hemmx limiti kemm tħobb. M'hemmx limiti kemm taħfer. M'hemmx limiti kemm tgħix bil-paċenzja. M'hemmx limiti kemm tkun qalbek tajba, m'hemmx limiti. Il-liġi fiha limiti. 1 minn 10. L-Ispirtu bla limiti. Il-liġi aħfer 7 darbiet. L-Ispirtu 7 darba kuljum. Liġi. Jien għamilt id-dover. L-Ispirtu qatt ma tista' tagħmel biżżejjed għax huwa bla limitu għamel kemm trid u kemm tifla. Għax aħna naqdu Alla li magħna mexa b'abbundanza. U jiena u inti ġejna mogħtija tal-Ispirtu biex ngħixu ħajja tal-abbundanza. Għalhekk meta xi ħadd jgħidli għax ħfirtlu taħħa nerġa' naħfirlu ma nix. Inta rajdi. Ġifieri qed tkejjel kemm ħfirtlu l dak. Taf kemm għavel dak il-mulej lilek. Bla limitu. Dik hija liġi tal-Ispirtu. Bla limitu ħafillek. Kemm ħadħobb? Bla limitu, imma ma nħossux. Imxi bil-fidi. Ħobb bil-fidi. Bla limitu. Min jgħix fl-Ispirtu, bla limitu. Għaliex taħseb intom Ġwanni li kien il-maħbub ta' Kristu, iniżluh ġo tank żejt ibaqbaq u minn flok jitla mixwi jitlajleq. Tinnejlek għaliex? Għax kien raġel li tant da u kellu revelazzjoni kbira tal-imħabba ta' Kristu li ma stax taqtlu. Għax l-Ispirtu ma taqtlux. Il-ġisem biss iżda taqtu. Jekk jiena u inti irridu l-familja tagħna, id-din il-Knisja tikber. Mhux biss fin-numru, imma fil-kwalità. Irridu ngħixu ħajja tal-Ispirtu bla limitu. Toqgħodx kejjel, għax tiġà għamilta, għax tiġà ent, għax tiġà wassalta darba, erġa' wassala mid-darba. Bla limitu. X'Ġesu x'qal? Jekk jitolbok tmur mil miegħu, mor iktar. Mur oltre, għax l-Ispirtu u l-grazzja dejjem imur oltre. Il-liġi għamil dak li kelli nagħmel. I served my religious crutch and obligation in Christ, in the Spirit, without limit. I will love you bla limitu. Nieħu paċenzja bik bla limitu. Mhux qed ngħidlek li qed nieħu pjaċir. Mhux qed ngħidlek li nħossa. Anzi jabli nħoss il-kontra. Imma rrid ngħix ħajja ta' Kristu jammar fija bil-fidi. Ħalli ngħix il-ħajja vittorjuża bla limitu. Dik hija l-ħajja ta' Kristu. Dik l-ħajja tal-Ispirtu. Amen. Ejja nitolbu. Baxxi rasek. Itlob miegħi. Ħadd ma jitlaq issa plejs ejja nitolbu flimkien.
Hemm ħafna iktar nistgħu ngħidu ma biżżejjed biex għandna x'namodu. Kristu mexa miegħi miegħek bla limitu. Ħabbni bla limitu. Ħafilli bla limitu. Fuq dawn m'hemmx liġi. Għax huwa bla limitu. Kemm għandhom nieħu paċenzja biha pastor? Bla limitu. Imtela inti bl-Ispiritu Santu, imtela bil-mħabba, imxi bil-fidi, ħares leja, ħares lejh, ħares lejhom bajnej ta' Kristu. Mux qed ngħidlek li mhux ma weġġajx, ma ħassejtx, mux qed ngħidlek li għamlulek tajjeb, jew għamlulek tajjeb, jew għamillek jista' jkun li vera weġġawk, jista' jkun li vera kienu unfair miegħek, jista' jkun kienu inġusti miegħek. Imma inti li tgħix fl-Ispirtu. ħatoffri dak li ġie mofrut lilek. Imħabba, paċenzja, fidi, tjubbija bla limitu. Mhux ħanoqgħod inkejjel miegħek. Kull għad jitlob miegħi, Missu Għadis. Grazzi tal-li kellimtni lejla. Inti tfajt l-Ispiritu Santu tiegħek fija. Mulej irrid nimmanifesta l-Ispiritu tiegħek minn ġo ħajti. Inħobb bla limitu. Naħfer bla limitu. Inkun paċenzjuż maħuti ma dak ta' madwari bla limitu. Wara kollox bħalma inta għamilt miegħi. Ġesu aħfilli fejn qastek. Minn fommi nistqar mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ħajsir minni skont kemtek u għamel minni dak li trid int. Ġesu, illum niftakar li jiena ġejt imsallab ma' Kristu. Dal-ġisem u l-ġibdiet tal-ġisem ġew imsalba kollha. Biex jiena ngħix il-ħajja tal-Ispirtu, il-ħajja tal-fidi u l-ħajja vittorjuża fi Kristu. Ġesu, grazzi li permezz tas-sajħa tiegħek, tal-qawwa tiegħek li taħdem fija, jiena niflaħ għal kollox. Lilek kull glorja u tifħir mulej. Lilek Missier nirringrazzja minn qalbi. Grazzi Spiritu Santu. Dan nitolbu minn qalbi lejla fl-isem glorjuż ta' Ġesu Kristu. Amen u amen. Ejja nkunu poplu li nimxu l-Ispirtu bla limitu. Mhux easy. Dak is-salib ma kienx easy. Il-kuruna tax-xewk ma kienx easy. L-imsimer fil-dej, il-bżiq fil-wiċċ, it-tmaqdir, ma kienx easy. Kif innexxielu l-mulej? Bl-Ispirtu. L-Ispirtu tal-lej mar fik. Għajn umu bil-mifqa. Jekk għandek bżonn titmur terġa' tisimgħu dal-messaġġ, tħalla għajnejk, tħallih, l-Ispirtu Alla jkellmek. Halleluja. Abba missin ingrazzjawk il-lejla. Inti Alla ta' bla limiti. Spiritu Santu huwa verint. Il-poplu kollu ta' River of Love Malta għawdex għal dak li inti lek tiġri warajħ. Tejt id-dejjaqt le erġa' mur ħabbat l-bib, erġa' ċempillu, erġa' aqdiħ bla limitu. Għal dik li wara li għamilti l-ġid pattitulak bid-deni.
Hopp. Bla limitu. Daw affarijiet impossibbli għal-ġisem, mhux diffiċli, impossibbli. Imma n-nies li jgħixu fl-ispirtu huma possibbli. Halleluja, għatu ċabċipa kbira lil-mulej aħwa. Halleluja! Grazzi Ġesu. Nilqawk narawkom jekk Alla jrid nhar is-sibt hawnhekk għall-Pentekoste u l-ħadd fil-għodu fl-10 ejjew ħalli nesperjenzaw u nagħtu xhieda għall-qawwa tal-Ispiritu Santu. God bless you, narawkom. Halleluja. Thank you, Jesus. Għaw xi ħadd ġdid il-lejla? Għaw xi ħadd aħwa ġodda? Halleluja. Ħadtu pjaċir? Grazzi Ġesu. Għatu tanni għal il-ġiġin muranna il-xaħat. Halleluja. Go and hug somebody. Amen.